Il-Papa Franġisku għażel lil Monsinjur Alfred Xwiereb biex ikun nunzju apostoliku u arċisqof barra minn Xtutna. Din l-aħbar ingħatat mill-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Mario Grech f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Kurja Veskovili ta' Għawdex fil-preżenza ta' Monsinjur Xwiereb kif ukoll oħtu Silvia Karwana u kif ukoll raba oħra. Il-missier tagħna il-Papa Franġisku uġbu jagħżel saċerdot mid-djoċesi tagħna lil Monsinjur Alfred Xwiereb biex jaħtru ħalli ikun nunzju apostoliku fil-Korea. U fl-istess ħin sejjer jordnaħ isqof bit-titlu ta' arċisqof fil-17 ta' Marzu li ġej. Monsinjur Alfred Xwiereb se jirċievi l-konsagrazzjoni episkopali minn idejn il-Papa Franġisku stess fil-Bażilika ta' San Pietru il-Vatikan. Fl-indirizz tiegħu l-Isqof Mario Grech feraħ lil Monsinjur Xwiereb li ġie fdat b'din il-missjoni importanti u qal li din in-nomina hija ta' ġieħ għal Monsinjur Xwiereb imma wkoll konferma tal-imħabba li l-poplu ta' Alla f'Għawdex għandu lejn din il-missjoni. Jiena gratu wkoll illi b'din l-għażla ta' Monsinjur Xwiereb, il-Papa qiegħed jikkonferma il-vokazzjoni missjonarja tal-Knisja tagħna. Xi ħaġa li hija għall-qalbi u hija ħafna għall-qalb l-Arċisqof Xwiereb. Fl-ewwel kummenti tiegħu wara din il-ħatra Monsinjur Xwiereb stqarr li l-Papa Franġisku huwa attent ħafna biex jibni pontijiet f'dik il-parti partikolari tal-Asja u jħossu onorat ħafna bl-istima kbira tiegħu. Il-motto magħżul mill-Arċisqof il-ġdid bħala parti mill-arma tiegħu hu Ut Unum Sint, jiġifieri biex inkunu lkoll ħaġa waħda. Sa dan it-tant l-Arċidjoċesi ta' Malta ferħet lill-Arċisqof elett Monsinjur Alfred Xwiereb għal ħatra mill-Papa Franġisku bħala nunzju apostoliku fil-Korea ta' Isfel. L-Arċidjoċesi ta' Malta qalet illi tingħaqad mad-Djoċesi ta' Għawdex fit-talb għall-Arċisqof elett biex il-mulejja tieħlajnuna f'din il-missjoni ġdida tiegħu. Qabel din l-aħbar, diversi siti tal-aħbarijiet fosthom netnews.com.mt kienu diġà qalu illi l-Papa Franġisku kien se jkun qiegħed jaħtar lil Monsinjur Xwiereb f'kariga għolja fih dan il-Knisja.